Raġel ta' 46 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mhix li b'akkużi relatati ma' violenza domestika fuq mara li kellu relazzjoni ta' ġimgħa magħha. Il-prosekuzzjoni qalet li l-allegat każ seħħ li ġimgħa ilu ħdej l-isptar San Filippu u akkużat ukoll ir-raġel mill-Maċedonja ta' fuq li għeddet u weġġa' gravi lil mara. Rapporti qalu li kollox beda meta r-raġel ra lil mara tkellem raġel ieħor u kien hawn li allegatament ta' ħaxxeba u kawża ta' dan ikkaġunala diversi ksur. Fil-qorti ħareġ li l-allegata vittma ma kienx taf ħafna informazzjoni fuq l-akkużat u kien wara li lemħitu s-sibt fl-imsida l-informat il-pulizija u arrestawh. Raġel wieġeb li mhux ħati tal-akkużi u ma kien hemm l-ebda talba għal ħelsien mill-arrest. Raġel ta' 24 sena li jgħix f'San Ġiljan inżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat li seraq mobile u li fuqu kellu possess aggravat tal-ħaxixa u huwa wieġeb li mhux ħati. Fil-qorti l-prosekuzzjoni qalet li l-każ seħħ il-ġimgħa meta sasuh Taljan allegatament seraq il-mobile u wara li niksitu l-kuxjenza prova jirritorna ħansidu. Ġi spjegat kif is-sid kien għamel rapport u x'indammar lura biex itilu sab il-pulizija li għamlu tfittxija fuqu kien hawn li sabulu 14 il-pakket ħaxixa.